Disappunt mill-Malta Motorsport Federation l-MMF għal fatt li għal darbohra ma reġiġi reġistrat l-ebda progress fil-weda elettorali tal-gvern qabel l-elezzjoni tal-2017 għat-trakka tal-karozzi. Fis-qarija b'reazzjoni għal budget 2019, l-MMF qalet li sissa saru sensila tal-laqat mal-gvern b'assigurazzjonijiet li qed jaħdem biex jara li din il-weda titwettaq. Madankollu tħoss li dan l-isport għadu jitqis bħala disċiplina sekondarja minkejja riżultati pożittivi u konvinċenti barra minn xtutna. Fil-waqt li awgurat lil dawk id-disċiplini sportivi li ta' kull sena jgawdu mill-finanzi tal-gvern, innotat kif disċiplini oħrajn bħal motorsport sena wara l-oħra ikunu votati fondi u artijiet għall-iżvilupp jew manteniment, iżda riżultati ma jaslu qatt. L-MMF komplet li fejn jidħol l-isport tal-motorsport, il-wedid tal-gvern qed jibqgħu dejjem fuq il-karta u ma jitwettqu qatt. U għalhekk li notat dispjaċir kif il-waqt li tkun qed tingħata l-impressjoni li l-affarijiet mexjin skont il-wedi li saru, fil-verità dan ma jseħħx. Min-naħa l-oħra l-Federazzjoni ringrazzjat lill-Gvern li tat tarmak li triq tal-imtaħleb, madankollu nnotat li din triq pubblika u għalhekk mhux esklusiva għad-dilettanti tal-motorsport. U fid-dmir tal-gvern li jżomm din it-triq tajjeb għall-użu ta' kuljum tenniet l-MMF. Fil-waqt li tenniet li bl-iżvilupp ta' trakka pajjiżna jgawdi minn post sigur fejn isir il-motorsport, l-MMF temmet bl-appell lill-gvern biex iżomma l-weda elettorali tiegħu u jwettaq fil-konkret dak li ilu jwijat sena wara l-oħra.